L-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek magħrufa fil-qosor bħala il-POIC iġġeddet għal 6 snin oħra wara li ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għas-Saħħa, il-Kamra tal-Ispiżjara u l-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji. Dan il-ftehim jolqot lill-iżjed minn 150 persuna f'224 spiżerija madwar pajjiżna. Dan il-ftehim ġdid se jwassal biex jissaħħaħ is-servizz mogħti mill-ispiżeriji fil-komunità billi għall-ewwel darba se jiġi offrut is-servizz tal-Medicines Use Review. Dan se jwassal biex kull pazjent li juża l-iskema tal-POIC se jkollu l-opportunità li jagħmel appuntament b'mod konfidenzjali mal-ispiżjar tal-għażla tiegħu biex jiddiskutu il-mediċini li jieħu l-pazjent, speċjalment jekk ikunu qed jieħdu numru ta' mediċini kroniċi u għal snin twal. B'hekk il-pazjenti jieħdu il-mediċini kif mitlub mit-tabib u jaħduhom sew. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn irringrazzja lill-partijiet kollha li ħadu sehem f'dan il-ftehim li se jwassal biex il-pazjenti ikollhom servizz aħjar.